Merħba tfal, rġana daqna flimkien għal rakkonti ieħor mill-programm Ejn l-istorja tal-Mija Story li tieħu ħsibu l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Passoltu nistedinkom biex tkunu bajnejkom u bidnejkom miftuħin għal rakkont tal-lum. Mela darba waħda kien hemm żagħżugħ tassew għażin għax kull darba li jommu missieru jitolbuh biex jagħtihom daqqatit fil-forn tagħhom u kien jagħmel kollox bil-maqlub apposta biex bekk huma ma jerġgħux iqabduh jgħinhom. It-tifla tas-sultan kien moħħha jilħqilha wkoll. Missiera prova kemm il-darba iżewwiġha ma' prinċep imma f'kull prinċep kienet issib xi tgħid. Sa fl-aħħar il-prinċipessa iddeċidiet li tiżżewweġ biss lil dak iż-żagħżugħ li jgħidilha 3 ħwejjeġ moħġaġa li hi ma jirnexxieli jixtaqta. Is-sultan aċċetta u minnu fih bdew jaslu l-prinċipijiet minn pajjiż u minn pajjiżi oħra. Iżda b'xorta ħażina kull prinċep spiċċa il-ħabs għax il-prinċipessa qatet il-ħaġa moħġaġa li qalilha kull prinċep. Bejn il-fornar twebbel li jittanta xortieħ mal-prinċipessa wkoll. Tgħid kemm inkbiet ommu immu ma rridx jaf qabad lill-kelba tiegħu Nemsa u werħiela lejn il-palazz. Qabel ma telaq ommu tagħtu ftira li għamlet apposta għall-prinċipessa u li hu kellu jagħtiha lill-prinċipessa hekk kif jasal fil-palazz. Bil-sultan għamel jum sħiħ jimxi fir-raba u qabdu l-ġuħ u ftakar fil-ftira li ommu għamlet apposta għall-prinċipessa. Nar qasam il-ftira f'biċtejn u ta' nofsa lin-Nemsa. Nemsa beleta f'gitma waħda u f'daqqa waħda weqgħet fuq il-ħaxix li jiqda fil-font. Bejn il-furnar induna li ommu kienet żiedet xi ingredjent fil-ftira biex meta tikollha il-prinċipessa kienet torqod fil-font u kien ikollu ċans jaħrab mill-palazz. U rema il-komplament tal-ftira u erħiela lejn il-palazz u ħalla lill-kelba warah għax kien moħħu mistrieħ li la tqum kienet taf issib it-triq lura lejn il-forn. U ta' ħarsa warah ura li niżlu 3 għasafar inaqru mill-ftira u huma wkoll spiċċaw raqdin fil-font fuq il-ħaxix. Bejn il-furnar qal għandi l-ewwel ħaġa moħġaġa għall-prinċipessa. Raqdet Nemsa u 3 oħra magħha. U werħiela lejn il-palazz. Issa qabdu ħafna qaċ. Resaq lejn il-wiet biex jixrob ftit ilma imma ma xorobx għax fil-wiet kien hemm baqra mejta u 3 għasafar inaqru d-dut minnha. U qal għandi t-tieni ħaġa moħġaġa għall-prinċipessa. Il-mejjed imexxi l-ħaj. U kompla miexi lejn il-palazz. Issa l-għaċ kien qed jafsu sew. Wara xi ħin isib kappella miftuħa vojta u daħal biex forsi isib xi għajn bl-ilma mbierek imma ma kienx hemm u ftakar li l-lampir tal-knisja ikollu tazza biż-żejt tom f'tazza mimlija bl-ilma għalhekk u qabad siġġu tela fuqu neħħa t-tazza taż-żejt u xorob l-ilma mit-tazza u hekk għatalaċ u raġa poġġa ix-xema fit-tazza u niżel minn fuq is-siġġu u werħiela lejn il-palazz.
Wara jum ta' mixi irnexxielu jasal il-palazz. Is-sultan laqgħu bħalma kien laqa il-prinċipijiet l-oħra ta' qablu u stiednu għal pranzu. Wara l-pranzu, il-sultan sejjaħ lil bintu u talab lil bin il-furnar biex jgħidilha l-ewwel ħaġa moħġaġa. Bin il-furnar għalilha raqdet nemsa u 3 oħra magħha. Il-prinċipessa kellha salada filgħodu biex taħseb fit-tifsira tal-ewwel ħaġa moħġaġa. Dak il-lejl il-prinċep sema taħbita fuq il-bib tal-kamra tiegħu. Kienet il-prinċipessa liebsa ta' seftura u ġiet tgħidlu li l-prinċipessa ma setgħetx taħseb fit-tifsira tal-ewwel ħaġa moħġaġa. Bin il-furnar induna li s-seftura kienet il-prinċipessa u qalilha mela le ngħidlek it-tifsira tal-ewwel ħaġa moħġaġa, imma qabel xejn trid tagħtini ċ-ċurkett li għandek f'sebek. Il-prinċipessa tagħtu ċ-ċurkett u żagħżugħ qalilha it-tifsira tal-ewwel ħaġa moħġaġa. L-għada wasal u wara l-pranzu is-sultan sejjaħ lill-prinċipessa qudiemu. Tat it-tifsira tajba tal-ewwel ħaġa moħġaġa. Tgħid kemm ċaċpula u faħruha li tassew moħħha kien jilħqilha. Missiera qal lil-bin il-furnar biex jgħidilha it-tieni ħaġa moħġaġa. Il-bin il-furnar qalilha il-mejjed imexxi l-ħaj u reġa' il-prinċipessa kellha salada wara il-pranzu biex taħseb fit-tifsira tat-tieni ħaġa moħġaġa. Il-prinċipessa reġgħet libset ta' seftura u marret ħabbat fuq il-bib tal-kamra ta' bin il-furnar. Talbitu jagħtiha t-tifsira tat-tieni ħaġa moħġaġa għax il-prinċipessa ma setgħetx issib tarfa. Bin il-furnar qalilha mela le imma qabel trid tagħtini l-arma li għandek irrakmata fuqhom il-libsa. Il-prinċipessa imlibsa ta' seftura marret ġabet imqass u qasset l-arma rjali li kellha irrakmata fuqhom il-libsa u tagħta lil bin il-furnar. U bin il-furnar żamm kelmtu għax ta' it-tifsira tat-tieni ħaġa moħġaġa. U l-għada wasal ukoll wara l-pranzu is-sultan reġa' sejjaħ lill-bintu biex tagħti t-tifsira tat-tieni ħaġa moħġaġa. Wieġbet tajjeb reġgħu ċabċpula u faħruha ta' kemm moħħha jilħqilha. U s-sultan talab lil-bin il-furnar biex jagħtiha l-aħħar it-tielet u l-aħħar ħaġa moħġaġa. Bin il-furnar qal xrobt l-ilma mdendel ma jnisma' mkien. U dak il-lejl il-prinċipessa imlibsa ta' seftura marret terġa' tħabbat fuq il-bib tal-kamra ta' bin is-sultan biex titolbu it-tifsira tal-aħħar ħaġa moħġaġa. Bin il-furnar qalilha iva se nagħtik it-tifsira ta' l-aħħar ħaġa moħġaġa jekk tagħtini ir-ritratt li għandek imdendel monqok. Dan ir-ritratt kien ta' omma l-għażiża kien imdendel monqa b'katina tad-debb. Aċċettat minnu fih u bin il-furnar ta' it-tweġiba tal-aħħar ħaġa moħġaġa. U l-għada wasal ukoll kulħadd kien jinsab fuq ix-xwieg biex jara kif se tispiċċa l-biċċa. Tgħid il-prinċipessa se terġa' twieġeb tajjeb għall-aħħar ħaġa moħġaġa u bekk bin il-furnar jispiċċa l-ħabs jew inkella
il-prinċipessa kienet se twieġeb ħażin għall-aħħar ħaġa moħġaġa u hekk ikollha tiżżewweġ lil bin il-furnar. Int x'taħseb? Il-prinċipessa deret quddiem missiera u bin il-furnar tagħti tweġiba tajba għall-aħħar ħaġa moħġaġa u minnu fih is-sultan ordna lis-soldati biex jieħdu lil bin il-furnar sal-ħabs fejn kien hemm il-prinċipijiet l-oħra. Bin il-furnar qal jekk jogħġbok stenna sultan, xi tgħidli għal dan iċ-ċurkett? Sultan qallu dak iċ-ċurkett ta' binti, minn fejn ġibtu? U bin il-furnar wieġbu u xi tgħidli għal din l-arma ir-rakmata? Dik tkun ir-rakmata fuq waħda mill-ilbiesi ta' binti, minn fejn ġibta? U bin il-furnar qallu u għal dan ir-ritratt xi tgħidli? U il-sultan qallu dak ir-ritratt ta' marti l-għażiża kont tajtu rigal lil binti f'katina. Minn fejn ġibthom dawn it-tlet ħwejjeġ ta' binti? U bin il-furnar qallu bil-biċċa kollha. Is-sultan semgħu u wara li spiċċa qal lil-bintu: Binti, la inti tlabt biex jagħtuk it-tweġibiet ta' tliet ħwejjeġ moħġaġa ifisser li inti ma rnexxielekx taqtagħhom u għalhekk se jkollok tiżżewweġ lil dan iż-żagħżugħ. Il-prinċipessa wieġbet: Iva missier, se niżżewġu b'qalbi kollha għax huwa bniedem qalbini u moħħu jilħaqlu. Bin il-furnar u l-prinċipessa iżżewġu u bqgħu jgħixu ħanin tul għomorhom kollu. U tgħiduli sar minn Nemsa, il-kelba ta' bin il-furnar, Nemsa kienet stempħet wara raqda twila u marret lura il-forn tistenna lil sida. U bin il-furnar mar għalija u ħada miegħu il-palazz fejn qed tgħix miegħu u l-prinċipessa. Nispera li jogħġbitkom il-ħrafa ħaġa moħġaġa lil bint is-sultan. Bħas-soltu nħeġġixkom biex tirrakkuntawha lill-familja u l-ħbieb tagħkom u sakemm nerġgħu niltaqgħu għall-ħrafa li jmiss saħħit.